Il-Partit Nazzjonalista huwa favur mekkaniżmu korrettiv fil-Kostituzzjoni li jippermetti li jiżdied in-numru tal-membri parlamentari nisa sa massimu ta' 6 fuq kull naħa tal-Kamra tad-Deputati. Dan bilan l-istess li jkun l-inqas rappreżentat fil-Parlament f'dan il-każ in-nisa jingħataw vuċi aktar b'saħħitha. Il-ħamis l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista iddiskuta il-proposti tekniċi li taw ir-rappreżentanti tiegħu fil-Kumitat Tekniku li qed jistħarreġ mekkaniżmu kostituzzjonali li jwassal għal aktar ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel fil-Parlament. Is-sena l-oħra l-Gvern kien ippubblika Green Paper bit-tema lejn rappreżentanza ugwali u waqqaf Kumitat Tekniku. F'Ġunju tal-2019 il-Partit Nazzjonalista ippubblika l-ewwel reazzjoni tiegħu kostruttiva fuq is-suġġett, filwaqt li f'Settembru tal-istess sena il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija innomina lil Grazzella aktar u lil Alessia Bsajla Żammit bħala rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fuq il-Kumitat Tekniku, appoġġjati mill-eks Ministru Tonio Borg bħala konsulent kostituzzjonali. Il-Kumitat Eżekuttiv sema u ddiskuta preżentazzjoni dettaljata ta' din l-analiżi u kif qed jiġi propost li għandu jaħdem il-mekkaniżmu korrettiv li jġib bilanċ aħjar bejn in-nisa u l-irġiel fil-Parlament. L-Eżekuttiv qabel li għandu jsir minn kollox biex nisa jiġu eletti fil-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista jaqbel li għandu jkun hemm mekkaniżmu korrettiv li bis-saħħa tiegħu jiżdiedu l-parlamentari nisa. Minn barra dan hemm bżonn aktar ħidma biex tissaħħaħ il-kultura favur l-ugwaljanza u l-parteċipazzjoni sħiħa tal-mara f'kull qasam tal-ħajja, inkluż fil-Parlament. Il-Kumitat Eżekuttiv jaqbel id-diskussjonijiet fil-livell tekniku immaturaw biżżejjed biex issa id-diskussjoni tgħaddi għal livell politiku parlamentari. Intant matul l-istess laqa, il-Kumitat Eżekuttiv esprima wkoll id-dispjaċir tiegħu għar-riżenja ta' Marta Sportelli u fl-istess ħin irringrazzja tas-semm u l-ħidma li wettqet fil-Parlament u fih dan il-Partit Nazzjonalista filwaqt li awgurali li tkompli bil-ħidma tagħha fl-istess partit. Il-Kumitat Eżekuttiv irringrazzja wkoll lil Angelito Xiberras li matul dawn l-aħħar snin kien direttur tal-Elkom filwaqt li feraħ lil Boris Scerri li se jkun qed jokkupa din il-kariga.